Il-ħamis, il-Ministru Joe Cassar iddefenda l-għażla ta' power station li taħdem bil-heavy fuel oil għax skontu ma tagħmilx ħsara lis-saħħa. Fis-qarrija l-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk ikkundanna l-aġir tal-Ministru tas-Saħħa. Is-Sindku Edric Mikallef qal li l-Enemalta kienet ikkonfermat mal-Kunsill li l-emissjonijiet tas-sulfur dioxide li hija kimika li toħroġ fl-arja jitnaqsu bin-nofs kieku ntuża id-diesel u mhux il-heavy fuel oil. Għalkemm l-għażla tal-gasoil li ġifieri id-diesel u aħjar mill-heavy fuel oil, power station li taħdem bil-gas hija l-aktar nadifa. Il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk fakkar li l-Enemalta ma studjatx l-impatt fuq saħħet il-bniedem, konsegwenza ta' power station li taħdem bl-aktar żejt li jniġġes, il-heavy fuel oil. Al kontrarju, għal-Sindku, kellu jkun il-Kunsill ta' Marsaxlokk li jippreżenta sezzjoni sieħa dwar l-effetti tas-saħħa mit-tniġġis tal-power station. B'mod partikolari ġew kwotati studji li juru li l-emissjonijiet fl-arja mill-power stations jirriflettu żieda ta' 6% fl-imwiet ikkawżati minn mart relatat mal-qalb u l-pulmun. Dan huwa rifless fi studju tal-American Cancer Society li jikkonkluda li hemm żieda fl-imwiet ta' 8% ikkawżati minn kanċer fil-pulmun, hekk kif ċertu ammont ta' żidiet fl-emissjonijiet fl-arja jinqabes.